L-edukaturi huma lesti biex jilqgħu lill-istudenti tagħhom għal sena skolastika oħra fiż-żjara li jagħmel fl-iskola primarja ta' Ħalkirkop, Kulleġġ San Benedittu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima sellem lill-edukaturi u sostna li huma għandhom semgħu fil-perkors edukattiv ta' wliedna. Il-Ministru Grima sostna li dan il-vjaġġ għandu iħares mhux biss lejn suġġetti akkademiċi imma anke lejn il-ħiliet neċessarji biex kull student jilħaq il-potenzjal tiegħu. Waqt li fakkar fl-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni sal-2030 ġie nnotat li f'din l-iskola f'Ħalkirkop sar xogħol ta' manutenzjoni matul il-vaganzi tas-sajf biex kemm l-edukaturi u anke l-istudenti jintlaqgħu f'ambjent edukattiv xieraq. Intqal li f'din l-iskola baqa' biss ftit xogħol biex jitlesta proġett tal-istallar tal-arja kkundizzjonata. Is-sena skolastika ġdida se tibda wara s-sajf sħiħ ta' preparamenti mill-edukaturi infushom biex ilestu il-materjal u dak kollu meħtieġ għal din is-sena skolastika.